A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-Quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Quddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drobietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi ibnek ċekken lilu nnifsu, imla lil fidili tiegħek ferħ qaddis u għatijena bla tmiem il dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallhom jekk jgħixu jissaltan, flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, l-Apostli u l-aħwa li kienu fil-Ludija semgħu li l-pagani wkoll kienu laqgħu l-kelma ta' Alla. Għalhekk, meta Pietru tella Ġerusalemm, dawk li jridu jżommu ċ-ċirkonċiżjoni bdew jeħduha miegħu u jgħidulu: Inti dħalt għand nies li m'għandhomx ċirkonċiżjoni u kilt magħhom. Imbagħad Pietru qabad ifissrilhom kollox ħaġa b'ħaġa u qalilhom: Jiena kont qiegħed nitlob fil-belt ta' Ġaffa, x'inkelli dera festażi. Rajt xi ħaġa niżla mis-sema, qisha li żgħar, kbir, miżmum mill-4 titruf u wasal saħdejja. Bqajt inħares lejh sewwa u rajt bejjem tal-art b'4 saqajn, bejjem selvaġġi, bejjem li jitkaxkru u safar tal-ajru. U smajt leħen jgħidli: Pietru, oqtol u kul. Ma jiena għedt ma jkun qatt mulej, għax qatt ma daħal ġoħal ikel profani u mniġġes. Għal dal-boħra l-leħen mis-sema qalli: Dak li Alla saffa, int m'għandekx issejjaħlu mniġġes. Dan ġara l-3 darbiet. Imbagħad kollox ittieħed mill-ġdid lejn is-sema. Sewa sew dak il-ħin fid-dar fejn konna waslu 3 irġiel mibgħuta għandi minn Ċisarija. L-Ispirtu qalli biex immur magħhom bla ma noqgħod nitħasseb. Miegħi ġew ukoll dawn is-6 aħwa u dħalna fid-dar ta' dak ir-raġel. U għarrafna kif kien ra l-anġlu f'daru u jaqaf qudiemu u qallu: Ibgħat lil xi ħadd iġġib minn Ġaffa lil Xmun li jgħidulu Pietru. U jgħidlek kliem li bih is-salva, int u l-familja tiegħek kollha. Kif bdejt nitkellem, l-Ispirtu Santu niżel fuqhom, bħalma kien niżel fuqna fil-bidu. Ftakart imbagħad fil-kelma tal-mulej meta qal: Ġwanni għamed bl-ilma, iżda intom titamdu bl-Ispirtu Santu.
Mela jekk Alla tagħhom l-istess don kif taħlilna meta minna fil-mulej Ġesu Kristu, jien x'jien biex stajt inżomm lil Alla. Meta semgħu dan il-kliem siktu u bdew jagħtu glorja lil Alla u jgħidu mela Alla lil pagani wkoll tagħhom l-indiema li twassal għal ħajja. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Flimkien ngħidu ruħi għaċċana għal Alla l-ħaj. Ruħi għaċċana għal Alla l-ħaj. Palma għażila tixxenna għan nixjat tal-ilma, hekk tixxenna ruħi għalik u Alla. Ruħi għaċċana għal Alla l-ħaj. Meta niġġu naraw iċ-ċalla? Flimkien ruħi għaċċana għal Alla l-ħaj. Ibgħat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma jmexxuni. Iwasluni sal-għolja mqazza tiegħek u sal-erejjex tiegħek. Flimkien ruħi għaċċana għal Alla l-ħaj. Nidħol ħdejn l-art ta' Alla, ħdejn Alla, ferħ u għena tiegħi. Orrodlok ħajl biċ-ċetra u Alla tiegħi. Flimkien ruħi għaċċana għal Alla l-ħaj. Jiena r-rajt tajjeb jgħid il-mulej. Jien narra fin-naċċ tiegħi u n-naċċ tiegħi jarfu lili. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal, tassew ngħidilkom minn ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb, imma jaqbeż ġewwa minn naħa oħra dak hu ħalil u brigant. Imma min jidħol mill-bieb u r-raj tan-naċ, min ikun mal-bieb lilu jiftaħ. In-naċ minn leħnu jisimgħu u jsejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda bisimhom u joħroġhom barra. U meta joħroġ in-naċ tiegħu huwa jmur qudiemhom u n-naċ jimxu warajh għax jisimgħu leħnu. Imma wara wieħed barrani ma jimxux, anzi jaħarbu minnu għax leħen barrani ma jafuhx. Din il-parabola qalilhom Ġesu iżda huma ma femux x'ried jgħidilhom biha. Għalhekk Ġesu reġa' qalilhom, tassew ngħidilkom li l-bieb tan-naċ huwa jien. Daw kollha li ġew sa issa qabli huma ħallelin u briganti, iżda n-naċ lilhom ma semgħuhomx. Jienu l-bieb, jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi jisalva u jidħol u joħroġ u jsib fejn jera. Il-ħallil ma jidħolx jekk mhux biex jisraq u joqtol u jaqret. Jien ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ma femux xried jgħidilhom. Dan huwa illi naqraw hawnhekk fl-Evanġelju skont San Ġwan meta Ġesu qed ikellem in-nies bil-parabboli u huma ma femuhx. Mhix l-ewwel darba li ma femux. Ġesu kien qed ifisser kif hu ir-raj tajjeb. Imbagħad ikompli jispjega wkoll kif hu il-bieb tan-naċ. Jispjegalhom bil-parabboli imma huma ma femux. Imma fl-aħħar jgħidilhom xi ħaġa li nixtieq li llum nieqfu speċjalment fuqha. Illa li tiġbor ħafna l-missjoni ta' Ġesu fost in-nies. Jien ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Hawnhekk Ġesu qed jitkellem fuq xi ħaġa tant importanti għad-dixxipli tiegħu u għalina li nifhmu li Ġesu ġie biex aħna ikonna l-ħajja. X'ifisser ikonna l-ħajja?
Jiġifieri mhux biss neżistu, imma ngħixu u ngħixu kemm jista' jkun ħajja tajba, sabiħa, b'dinjità li skont is-sitwazzjoni tagħna u skont il-possibiltajiet inkunu wkoll nistgħu ngawdu l-ħajja. Il-ħajja bil-kotra li ġabilna Ġesu hija l-ħajja mbagħad li ngħixuha fil-grazzja tiegħu. U għalhekk li jkollna tassew l-eruq fejn għandhom ikunu fil-ħajja tagħna. Ifisser li aħna jekk irridu nkunu disċipli ta' Ġesu rridu wkoll nagħmlu din l-għażla favur il-ħajja. X'ifisser li aħna bħalma tiġi Ġesu hawnhekk ikonna din l-għażla favur il-ħajja? Ifisser li f'kull waqt dak li jigwidana ikun dal-prinċipju li aħna nożżu il-ħajja tagħna u tal-oħrajn. Qed ngħid nożżu l-ħajja mill-bidu, jiġifieri mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn hemm diġà ħajja umana, u allura hemmhekk ma nistgħux nirraġunaw kif kultant ikun hemm min jirraġuna illi jekk inti taċċetta hemm ħajja, jekk ma taċċettajiex tista' tiddisponi minnha. Jekk hemm ħajja umana għandna nożżuha mill-ewwel mument tal-eżistenza tagħha, mit-tnissil tagħha. U tkompli hekk imbagħad sa tmiem naturali. U għalhekk jekk ikollna aħna tassew dal-valur kbir tal-għożla tal-ħajja li qed isemmi Ġesu, ifisser li aħna għandna ngħinu lin-nies speċjalment min ikun għaddej minn tbatija, minn mart, kiefer, biex japprezza il-ħajja tiegħu jew tagħha li xorta għandha valur u valur kbir. U b'ebda mod ma nkunu aħna illi flok nuru dan l-appoġġ u s-sapport ikonna f'moħħna li l-persuna ngħidula asma' ħajja tiegħek ma tiswix. Tista' allura taħseb biex ittemma il-ħajja tiegħek. Aħna min-naħa tagħna dejjem ngħinu b'solidarjetà biex kulħadd japprezza il-ħajja tiegħu u tagħha. U dan hu li qed jgħid Ġesu meta jgħid il-ħajja li aħna jkollna l-ħajja u l-ħajja bil-kotra jfisser ukoll li aħna il-ħajja narfu li m'għandix prezz imma għandha valur kbir ħafna, valur infinit. U l-ħajja ta' kulħadd ta' minnu Malti u ta' minnu barrani. Ta' min żagħżugħ jew żagħżugħa u ta' min anzjan jew anzjana. Ta' minnu b'saħħtu jew b'saħħitha u ta' min nieqes mis-saħħa. Ta' min jemmen u ta' min ma jemmenx. Il-ħajja ta' kull persuna għandha valur. U aħna għandna nuru dil-istima sħiħa lejn il-ħajja ta' kull persuna. Ġesu meta jgħid il-ħajja bil-kotra ifisser ukoll il-ħajja li ma tintemx hawn imma li tkompli ssib mbagħad il-milja fil-ħajja ta' dejjem. Aħna għandna dil-grazzja li ġabilna Ġesu bil-qawmin tiegħu li l-ħajja ma tintemx hawnhekk imma li tkompli hemmhekk issib il-milja tagħha anzi fil-ħajja ta' dejjem flimkien ma' Alla. Imma l-ħsieb tal-ħajja ta' dejjem lilna ikompli jimbuttana biex hawn nagħmlu l-ħajja tagħna u tal-oħrajn ħafna aħjar, ħafna isbaħ. U li hawn ngħinu
speċjalment lil dawk illi b'xi mod jew ieħor ikunu qataw qalbhom mill-ħajja jew għaddejjin minn żmien verament diffiċli biex jarfu li l-ħajja tagħhom għandha valur kbir u għandna dejjem nuru nagħtu l-għajnuna, nuru l-appoġġ tagħna lil dawk li b'xi mod jew ieħor għaddejjin minn tbatija minħabba f'hekk. Ejjew nitolbu Mulej kompli għallimna urina li l-ħajja għandha valur kbir li aħna nnożżu l-ħajja tagħna u tal-oħrajn u li maqudin miegħek inti tgħinna biex anki fil-ħajja tagħna nkunu tassew f'mixja li twassalna mbagħad miegħek għall-ħajja ta' dejjem. Resqu issa talbiet tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun Mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Inti Mulej li ġejt biex iġib il-ħajja u l-ħajja bil-kotra għallimna nożżu il-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Ejna Mulej biex inkunu ta' appoġġ, ta' għajnuna, ta' solidarjetà għal dawk li għaddejjin minn tbatija fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Nitolbuk għal morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra mill-Malta u għal dawk li jagħtuhom is-servizzu l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi f'tant postijiet li huma mifnija bil-vjolenza u l-ġlied u nitolbu għal dawk li huma vittmi tal-mibeda tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tiffiru l-glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla ilqa' l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lena ta' dejjem, int li tant għamilt magħha biex tifraħ. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżu ħajl il-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek iżda ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna u qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżlulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek.
Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Wasanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Wasanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn hemm jsoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-meeting kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek, ħinna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja aħtina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja,
Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħal moġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem, għatih ukoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Flimkien ngħidu it-talba Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċess ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura r-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm lu.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd ikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li kell jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Nofru dan ir-rożarju llum għal dawk illi qataw qalbhom mill-ħajja biex isibu l-appoġġ
u lajnuna li jeħtieġ ħalli jarfu l-valur tal-ħajja tagħhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna tobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera l-wih kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitta Marija marret iżżur li qariba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sin Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil-minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil-minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna ta' ninfern u ġeneri wih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara tettim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġeneru kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu li xaħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna. Dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turframment il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa, missinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikur li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija u li miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek kif frotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imazza Marija. Itlob għalina. Imazza Alla. Itlob għalina. Imazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' d-dosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħidnu bit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħidnu bit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħidnu bit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħrusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen.
Talba li San Mikil Arkanġu tħolalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażin u Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti s-sena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija lilek Alla f'dalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawhem bħala raġel adult u mqaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addiodata Pesani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misseru tal-ġisem u d-dem tiegħek jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira u Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-glorius tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.